Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern permezz ta' inizjattiva importanti se jkun qed joffri stabbiltà fil-prezzijiet ta' madwar 400 prodott ta' ikel sal-budget li ġej. Stabbiltà li permezz tagħha 15-il kategorija ta' prodotti essenzjali mhux se jkunu qed jaraw il-prezz tagħhom jiżdied għad 9 xhur li jmiss filwaqt li dawn jinbiegħu b'85% tal-prezz li kellhom f'Ottubru li għadda. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar dan f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema stabbiltà fil-prezzijiet flimkien mal-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru spjega kif din l-inizjattiva il-Gvern qed joffri stabbiltà fejn ħafna ma ħasbux li kien se jkun hemm. Kulħadd, kull espert li tkellimt miegħu qal li hemm limitazzjonijiet tas-suq, limitazzjonijiet legali illi huwa impossibbli li taslu għall-inizjattiva u twasslu inizjattiva bħal din. Kulħadd qal li mhux possibbli titilqux f'toroq li tafu li m'intomx se twasluhom. Iżda apprezzajt is-sens ta' dialogu li dħalna għalih flimkien u għalhekk nemmen li dak li rnexxilna waslu flimkien u dak li se nkunu qegħdin nagħlqu u nħabbru llum huwa pass verament importanti. Bih se nkunu iktar minn kollox qegħdin nagħtu stabbilità f'qasam fejn il-familji tagħna qabel ma kinux qed jemmnu li se jkollna. Fil-fatt il-Prim Ministru Robert Abela spjega l-punti prinċipali ta' din il-miżura. Bl-inizjattiva tal-lum vera li qegħdin naraw illi r-retail price tal-prodotti jkun mal-15% anqas minn kif kien ikkumparat fl-aħħar ta' Ottubru tas-sena illi għaddiet meta bdejna propju dawn id-diskussjonijiet. U dan qed nitkellmu hawnhekk fuq ħafna prodotti essenzjali qed nitkellmu mal-400 prodott essenzjali. Il-fuq terġa' minn 400 prodott essenzjali. Iżda primarjament l-ikbar għan ta' din ir-riforma, ta' din l-inizjattiva illi qed niffinalizzaw illum se jkun li nfittxu u nsibu l-istabbilità f'settur li huwa daqstant importanti. Is-serħan il-moħħ li ġib l-istabilità illi sal-budget li ġej il-prezz ta' dawn it-tant prodotti essenzjali mhux se jkun qed jerġa' jiżdied. Il-Prim Ministru ringrazzja wkoll l-importaturi u l-istedin ta' supermarkets li għamlu l-parti tagħhom favur din l-inizjattiva importanti. Fil-fatt il-Prim Ministru rrimarka dialogu pożittiv li kien hemm favur l-implementazzjoni tal-inizjattiva. Sa dan it-tant, Dr. Abela sostna kif b'dak imħabbar il-Gvern kompla jkun ta' spalla għal poplu u joffri stabbiltà importanti, stabbiltà li tidher mhux biss illum, iżda kull darba li pajjiżna faċċa sfida wara oħra. Għamilna bil-bost aktar milli jagħmlu setgħu jagħmlu gvernijiet Ewropej oħra. Għamilna wkoll ferm aktar illi minn dak li kien sar fi kriżijiet preċedenti illi għadda minnu dan il-pajjiż u l-bqija tad-dinja. Meta feġġet il-pandemija nidejna skemi li kienu qawwija bħal weight supplement, nidejna skema għal tnejn ta' vouchers, nidejna skema ta' posponiment ta' taxxi fost id-diversi miżuri li għamilna, tajna garanzija ta' stabilità assoluta fil-qasam tal-enerġija li jinkludi l-gass, il-fuels u anka il-prodotti tal-ilma. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif apparti dan Gvern Laburista introduċa budgets bla taxxi ġodda u magħhom miżuri li jsaħħu l-purchasing power tal-poplu miż-żieda fil-pensjoni u children's allowance għal mekkaniżmu ġdid kontra l-oli tal-ħajja. Dr. Abela bektenna li dawn l-elementi ta' għajnuna u stabbiltà il-Gvern se jibqa' jħaddimhom fil-politika tiegħu dan fil-waqt li jibqa' jħares il-finanzi pubbliċi ta' pajjiżna. Iva, kull meta kien hemm bżonn għenna lin-nies u qed inkomplu ngħinu lin-nies u hekk se nibqgħu nagħmlu fil-waqt imma li qatt ma nitraskuraw il-finanzi tal-pajjiż, anzi niżguraw li nibqgħu insaħħu il-finanzi pubbliċi. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan kien sinjal li dan il-Gvern mhux biss jifhem l-ħtiġijiet tal-poplu iżda jaġixxi dwarhom. Illum tajna flimkien sinjal b'saħħtu li l-ħtiġijiet tal-poplu mhux biss nifhmuhom imma naġixxu dwarhom. Meta ngħidu Malta ġusta huwa propju dak illi rridu nfissru li f'dak kollu li nagħmlu nħallu impatt pożittiv fuq in-nies. Nirringrazzjakom il-ġdid ilkoll, intom parti mis-sinsla tas-suċċess Sawċi u Malti kollu. Grazzi minn qalbi.